nilqawkom għarraba podcast il li l doktor Konrad Borċman xe u għan itkelmu fuq id tal-missir. E, naħseb reċentament smajna ħafna videos fuq, fuq Facebook uwek, fej, missir fuq, fuq jit, u għek fej missirijiet b'dew jikkomplejnja fuq daw id-dirittijiet u naħseb u kol pala pajis forsi tajna aktar importanza. Meta tiġi l-ugwaljanza Unsejna iktar il-missir. E, Uġibtek biex niddiskutu dan is suġġett bħala avokat fuq fu dan naħseb avukat tal-familja u xiek tiġi. Uħan saqsikna għal ewwel mistoqsija. Edin xuf soċċeta li hija veru gwali. L-għolet nsellim l-ekser, għan tal-istadina. Jien iktar mill-li nitkellem fuq gwali iktar l-importanza ta' tfal. Tfal, maħna, għalla għalla għanna għek, ġifri li konna zewġ ġenituri biex jirabbuna, ġifri l ewwel prinċipju għandu jkun li tfal jitrabbew mis zewġ ġenituri. l missir jara li tfal tijaw, għas irrabbi tfal tijaw dak s għax ma tkunx jitrabbi għom tfal. Jara għandu għacċess għal dawk it-tfal, satajja u erba jew sitta fil-ġima. ċertament dak mux għat jazerċita l-irwol tijaw pala missir, ġviri, minn emmer dun nitilqu. Dek t-sisti ma naħseb ġviri, il-ġiġ partijiet mu trattati l-istess. Alla taħseb li meta tħanna fis sugġet tal-ugwaljanza nitkelmu fuq Malta, tant morna forsi overboard bija li erġajna ġajna ugwali man-reverse. Lejlom lejl-missir anki għat qabel dritti ċivili u dal affarijiet kollha huma kollha pożittivi u naħseb jiena kulħadd għandu dritt jgħix kif jixtieq. Minar ma idea li ħaddieħor biex nifteħ. Però fuq das-suġġett naħseb warra bniħal kollox. Hemm liġijiet tal-familja li huma antiki, s sistema qabel kif kienet. s sistema qabel kienet l -l -l t t l li l tkun id-dar, tuħsib id-dar, tuħsib it-tfal u l-missier jaħdem. Allura hemmhekk minħabba li t tal-familja kien jahdemek. Il-maġġoranza tal-ommijiet jinnom mid id-dar kontensiba taf kif. Imma l-lum, il-ġenituri t-nej jahdmu. Għattifem. Allora, l għandhom ikunu jirriflettu il-realtaj tal-lum. Plassek, dak-izmin, bada konna zaraħna, separazzjoniet, ftit tisma' kienu jiġru ma mux daqs kemet jġru l Allora, l-lum sistema biex inti t-salva gwardja. T-toħloq sistema biex inti l-affarijiet minn qabel. għat għax l qorti fil verità l-avukati, u għank l-mħalfin, mu miex fil-psikologija, jessa dawnu maffarijiet psikologiċi. Da fil-li għadġu familjanti u fil-li il-marat id-deċidi, jorraġi li id li t separaw il-raġel jew l-mara mhux kulħadd l-istess, ġifieri hawn min it tihrasu u min jiġġennen. U mbagħad għax da jibda kif taqbad tgħid jaġi xibta tal u stramp jew għax ma jkunx stenni għad il-biċċa xogħol, u mhux mentalment b'saħħtu min jiġi fi problema hekk, hawn it tihrasu u ġifieri li klijenti jiena jgħidli żbox lajt jienu fil tmur id-dar is u fil-li Wahdek? Mux wahdek, id-dar li tkun ħallas tal-jan, s Għalek, sistemi tal-lum, u s-sistemi tal-lum, mu miex għall-affarijiet li għet jġru. U taħseb li għal-orti il-missir u l-om umma l-istess, l-istess raġunament tal-lubra għaddom il-orti fuq il-bazi antika li. Taħseb orti il-raġuna li t-tfal jisom għandhom zon iktar l-om sada jem studio, ġifir daqja fil-parlament, u ma sarx il biraħ ta' jilu għemmek, ġifir s-snin. U fieħ niftaka, rajt li 70% tal-tfal li trabbew bla missir, tajjeb, jisiru kriminali. Issa, un bat tħol il-parent alienation, ma inti disgwid bej l-om l-missir, minn mhux edukat, jina għatmanasal, per eżempju, jina għatmanasal, per Number one hija ommu. U number one tfal tisbux l-om meta tagħmelek. Dik il-mam hija l-fet jgħidli kontri għadha. Taf kif? għax ma jkunu xi l-ħsar il-qed jagħmlu tfal tagħhom stess jgħamlu għad il-biċċa jgħet Allura, wieħed id idaħħal dawn l-affarijiet kollha. Ġol liġijiet biex inti meta jkun hemm proċess ta' separazzjoni. Dal-fajt il-qalom minn qabel, un-bata minn tal-manteniment, Fimt, għem liġiet jgħajdu li il-mantenimenti jitħallas, per skont il-minst tal-bnidem, għandi klienti għandhom manteniment da' xej goff, ma' jkunx jistaw għal-so, il-ħabsu dal affariet ġifiri, inġustizzi gbaru. U homeless, rajn, għazgħiet li għaskallom fejjoħu. Għax un minn ikun għaddej dal-problemi, ma' jkunx preparat, preparat, ma' jkunx jiflaħ għal-jom dal-problemi, xieġrilu, xoll għaskun jafxet jgħamil, jispicċaw għakċuħ mi da' bniedem iġibuħ fi xiej dal-problemi. U għanna xe liġijiet f'pajizna f'fokati fuq drittijiet tal-missir. Mux kusti, drittijiet tal-missir, għana najda number one, u għad dritt fundamentali tal bnidem id dritt tal-familja. Li inti għandek dritt li teħġu familja, issa, jekk inti t-separa, Ovjament, dak id-dritt mus-sajd l-marati jgħak isma da t-zommu mi jgħak bil-fors. Pero, li jinti il-missi għati ċaħdu mitfall b-modda li beru ġifiri għandi klienti jena tajbin, tajjeb li jittalbu biex jaraw it-tfall taħħu. U bis-supervised visit u dal-affarijiet, fimt? Ġifiri, l fat li jinti għati ċaħħat il-tfall, jena it-tfall. Għax il-missir forsi jkun diġa kiber, diġa imma t-tfall, ma t-intizzommu mill-li jaraw il missirom hija trawma kbira, Uġiri għan katfall jintużaw isom pal-arma u għax. Muxie għak għax u kuna U forsi parti minnu marridiċ t-separ, għallura n-użat t xtarom u għide. U meta jkunem kazitek għallura xieġi l-orti, jkunem minn jistudja daw. Fil-fat taħna, jina f'dik l-enġi u happy parenting for happier children. U jina s-sugġerejna, jina u profs Ivan Samut illi tinħol aġenzija bħal minn pajjiżi oħra li tkun mamra bi psikologi u b'daw in-nies professjonisti biex meta jkun hemm separazzjoni flok tmur il-mediation inti toqgħod tiġilet hemmhekk mal-avukat u l-medjatur li daw psikologi, fil-psikoloġija ma jifmu xej. Da għandek element kbir ta' psikoloġija fej għandek ħajjiet umani u l-interaction bejt tfal u l-ġenituri, il-psikoloġija kollox mhux il-liġijiet. Fimt? U hemmhekk tinduna jekk il-ġenitur u ix fit for parenting jew u jekk jinstabu wara li jisiru t-testijiet kollha li l-ġenitur it li huma ikunu fit for parenting, ġili kollu, per eżempju ġenituri li jiddeċidu bejnietu meħe ħana rridu it-tfal ikunu nofs bin nofs, nofs il-ħima ġenitur u nofs il-ħima liħor. U l-qorti ma taċċettax. Bli ma raġuni, ċi ġifiri t-indahal, bil kollu, ċi ġifiri t l-qorti, l-qorti fiex t-fem, fejtaf xinu Jekk mhux nofs bin-nofs, jew il-Mmisssierja Rom sagħtej. Naħseb kull każ huwa differenti. L'ħas huwa differenti. Għandek ix-xogħol kollu, mhux kulħadd jista' jżommhom nofs il-ħin it-tfal, għax mm il-flus minn fejn x'jemkudi d iġġibhom jekk ix-xogħol ma jippermettix. Hemm għat li tirranġa, imma l-menu min jiddeċiedi bejn li jkunu nofs bin-nofs, jew ġenitur minnhom jgħidu rridna iru nofs il-ħin għax x'inha kapaċi nkun ġenitur tajjeb ta' tfal, ma ħadd m'għandu jċaħdu. Uxet najdu, għax dritt u mux dritt. Għax għatfal u għatajib. Għanajlek, il-missir għandu rwol, u l-om rwol. Issa, jekk inti, it-tfal, jeddu l-rwol tal-om bis, u l-missir, jara u dollar sign, għax imbaċi għamil il-missir. Ntħassarom jen, biex jishtru daċħa it tfal dok il-satej, fimt, jishtru l-om regali, per eżempju, biex għal-men, un it-tfal xie jara dollar sign. il persuna Jaj, najdulu <estiloglu> papa, imma xoħlu da, li xinna regali, hodna McDonald's, għax dafsa ta' jfeħat uħodu mitfall, fil-trafik li għan, ta' men, nofsi għamen nom il-suq l-em jawlaw. Għetti femxin, jina naħseb li għet narqu ir wol tal-missir, u mind ju, għem anki jommijiet li għaddejem l-istess għaffari ta' ġifiri. Ovvijament, t-nej, ma naħseb tant. Iktar. Dal-ħar, Forse kena importanza li l-om li forse l-missir intessa l-għura xaqna l-nibusti għawna. Għax jajdu l-ek per esempio t-tfall. Mux tajjab liġru minn dar l-oħra. Naf, mux però pero mbatt t bilanċ. T-tissib, l triq triqtan nofs. L-ħjar, t tfal jgħoddu d fl-istess dar, dal-jumajt mur l-om per esempio, u l-jumajt għara maħmux għati permetti li kollu t-tlett id-djar, wahdi għoddu fija l-missir, wahda l-om skont fejje missom meta me morru. Fimt, għax biddillom l-ambjent it-tfal. Pero, jek t-tfadaw kollu ġdaqqa, l-iktar importanti ju, li l-missir ikollu r-roll ta' missir fuq it-tfal. U l-om ikollu r-roll tal fuq t tfal Emmek, bid-diffikulta kollha xifimni idealment il-ġenitur jibqgħu flimkien u jrabbu tfal flimkien idealment, però once li separaw tit issib l-aħjar mod biex da tfal ma jkollhomx nuqqasijiet. Imma jekk it-tfal jaraw l-missier għandi jarahom Darba kull mistax, Ġifek jem missija wahda, xar ma jarax it-tfal. It-tfal ma jarawx lejlu. Kif ħat kum missir? Ma tistax tkun missir, minn tix il-missir. Ġi qed t-ċaħdu, l-nis mill-li kunu missirijiet. Jisbicċaw naħseb anka jaraw il-partner ġdi tiktar iktar minn missir. Mejja fil-mejja, wa' kieġri? Ar ara daqxie. Ġri, kif tisbox izbox l-om il-datfall? U għahna rridun għodu attenti. Peress li t ħafna separazzjoni, t-kull minn t-isma t fil-verita. Daw laffajt id-nomlum, il-lejla għabel għada, għax apparti li għetukuna minn ġustizja fuq il-missir, it-tfal li ħajkunu il-missir tal futur wara li jaraw dal-affarijiet, daħħe, jina knara, jek ġenerazzjoni tkun daħħe ħazina, ta' wara jgħat tkun u tibqa sejjer sa' kem tġi l-ar fost l-ar, fimt? Iġvidaw t minn qabel. U għem element bżon ta' element kbir ta' edukazzjoni. Għal-kollo xirdu l-licenzja, mbarra biex trabbi li l-aktar ħagġa importanti. Allora għandu hemm element edukazzjoni dil-aġenzija għandha tipprovdi. Għaw kodba ġifiri min jinteressa ruħu. Aw ħafna kodba interessanti fuq min fl kif laħjar jagġiċim tfal xinu l-iktar affarijiet importanti għatfall. Fimt f'dak il-ċirkostanzi u f'il-separazzjoni biex niftemu, ma mux kullħat jaqromu. U l ħsara l sir ma diġiċ, mux reparata, da għandek ta' xarsin Irbaħta, u titċarġa l-interessi u jisek ġibt l-għura dak li t-lift imma fejjiet l-utfall iktar ektar anki sija u kol zejd għaw sija nijesa u kol t-lift għal-dejjem aħseb u għara daw s-snin kolla tajjeb maġġibom x l u anki il-karattru ta' t-fall mux għat irranġaħ għans li kun għaddewn dal-affajt għalek dawnu l iktar affarijiet importanti għalijajn ف jina lija l-ambient u l-familja. L-iktar affarijiet importanti li għandu jitfa first priority l-gvern. Ġili kellek xikas li ovvjament taw imma forsi għad ta’ jta' jint. L-itfa bħal-arma u jek kiva xkienu il-repercussions ta' dan. Ara, sfortunatamente ġentu li mux edukati, għamlu għad l-affarijiet. Ġifri, biex jibedu dik il-parent alienation, jir alienating a parent. Billi, anki da i automatika. Jek it-tfal l-missirom jarawom satej fil-ġima, għattaljanom automatically l-ortistess, third party alienation. Ġviri mux il parent alienation, third party alienation. Ġviri xaħat li mandu xaqsam ġol familja għatt jaljena t-tfal. Issa. Ikollok anki ġenituri li per eżempju jennaf tal raġel jew li bielu, da biex pattu għilu, U diċaħduħ mit-tfall u jużawit-tfall kontri li u għazin ħafna. Ġifir da' eti kun fl-opinjoni tija egoizmu kbir. Egoizmu daku, ġifir inti biex tħossu għahjar inti għattu za' tfall kontra mis-semm li u għazin ħafna. U forsi taħdim għal ċertu zmin imma lejter it-kambaħti u bekken li jeski fi għaj. U t-tfall, u t-tfall tkunar raqtu mal-dejjemu. Maċinti kolla konna ġa familja, ġifiri nafu li jek om tajd l kontra mistirek, jo bil-maqlub, nik tibqa ġo moħħok, tibqa ġo moħħok, u normalment jek tamel inti dak l-izbal ma tfaltijak, it tfaltijak, l-lista zbal ma tfaltaxħom. Għalek daw, daw għaffajt psikologiċi, u jirdi solvew minn psikologi, mux bil-qorti. Għumbat il-qorti t-għotti ġielet, fuq l-assi u fuq l-affarijiet li kollu. Imma fejjit l tfal il-relazzjoni bej tfal u l-ġenituri għandat tkun regolata u rranġata u adattata mill-psikologi. x biex it-tfal f'dak il-ċirkostanzi, f'dak il-difikultajt, jithilaw bl aħjar mod possibli. Specialment fl-ewel disa snin. L-ewel disa snin, għazat fej jifforma l-karattru, ġifiri. f'dawk id-disa snin, it-tfal jaraw ċerti affarijiet,

Fimt, daw jibqaw trauma ġo moħħom. Etfall li jibqaw iġorru għom kollha. Jista' jkunu koll jaħzbu li vera mx ħaġa l-hemm xaħt qed jiwa. Mhux jaħsbu ċerti li hemm xi ħaġa ħażinax mhix affarijiet normali daw. Għalhekk bil-forsi tkun hemm element kbir ta' psikoloġija li jkun hemm psikologi professjonisti li jindrizzaw dal-affarijiet. Ħalli ħsara ma ssirx għax hija ħsara irreparabbli l-unika ħsara reparabli naħseb jien. Ija, għax bil-fluss ma ġibiex l il-ħin għat ma l-ura, l-imġiba musta ġibom l-ura, ġifiri, jaftu għak naw Dil-missoqsija, seb ġa kont bat uġibni fuqa, imma ħagġan fil-ġima, taħseb li huma 100% l-ele. I mean, f għandek ir-rol tal-missir. Missir, minn dejjem, il-missir kien il-kap tal-familja, diċċi plejna, fimt, ċerti affarijiet li għalmek il-missir, ma s-sitalel u bil-maqlub. L-affarijiet li mħabba li t-tik l-om, ma s-sajt jellek il-missir, maħna għekna fuq għal-istoria, għallan għek bżonnu mitnej. Nisa, jek il-missir, fġimma taraħsatej, jow erba, jow sitta, jek taħdim fuq sena, jiġu għaxar ti jemfġu sena tista inti t taru għek ta' missir, baxar ti jemfġu f-sena. Ma tistax, u ġifiri, impossibli Allura kif kif dem l li sta istatajb Għax għandhom li liġi t Diskrezzjoni, Diskrezjoni, inti best interest of the child. Interpretazzjoni ta' tfisser di best interest of the child. il liġi ma tijilek Ġifir, da' għandhom diskrezzjoni. Sħiħa, l qorti kif id anke fejn fejtħol manteniment, per eżempju. Min għandu suppost l-manteniment jinħadem. Fu il means per eżempju. Fu x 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 Xorta, hemm diskrezzjoni enormi, anki d-degreti, rajt, talba rajt il-risposta u t-deċidijek, minna l-motivazzjoni ta' xejn. La' tista', ġviri bil-liġi Ewropeja u tal-Human Rights u l-affarijiet, bil-fors, kull deċizjoni ta' l-orti t-tkun motivata. U t-deċidij di, t-għof l-għodu ta' t da' m-istaxu. jkun hemm somma, anki, n-nis minn dak id-degret, ikun jaf kif l-orti. U teħab l-infakru li l-missiri għu jiprovdi għatfall ma dandu ħajja u kol. Jiex ir ta' jgawd il-ħajja, ir-reċor ta' joħroċ. Jiex ħajtu u kol. Li jgħala mantenimentu forsi kera u da' sek. Nasib kollu. Ir-reċor kun in-consideration u kol. Għax il-ġiċnaħat, mux il-ġiċnaħat. Għallas il-mantenimentu, il-tfal ma jgħarux ma jħassux, għemmina ma jħassux b'kapriċ, u għemmek naqbel li kun għammonit, whatever, jkun Imma, għawmim ma jistna xeħalsu. U jispicċa l ħabs għax ma jħalsu, u dal-affarijiet, ġifiri, eja, inġustaw, s-sajd inti dal-bniedem, bil-ħabs fuq rasu, għet jgħal l-flus biex jħallas dal manteniment Għemmin, tal-bizaw, ġifdaw jiexu ħajja, imsiken, ta' twerwiru. Plas li x-xol, għasikun jafu x-xat jamlu, jispicċa għakċu għom x-xol, problemi, għalix ma t-ranġaxiex mill bidu l-affari. U t-prova ta' mela smut, għaj dawnu Kif ta' battajt, liktar juħor u dwejja, u xnafin. Allora, indirizzom mil-bidu, għalli kem jistajku. Il-ġenituri kun jafu fej sejri. Mux dajġ l qorti miskin laqas jaf xħajol ma jaf xblim ma d-deċizjoni arbitrarja għajd id-deċidu. Sforta ta' mente ku, najd għabbek ba' responsabilta' li ma' għem deċizjoni jkun ma' Dal-preser kollu u li wassal b'nidem għal-dweja li staj wassal anka staj wassal għal-dweja. Għal-ċert li għasfar l mux it tfal għaxda t-tqis, jek jent t-kun missir tajjeb, per eżempju. Normalment, minn jgħalax għal-iktar, minn jgħun tajjeb. U daħ, filli għat id-dar, mat-tfall, jasal id-dar mi x-xolli ġu il-qaħu, daħ, t dak l-ambjent inti u filli t-spicċa it tfal ma taromx, x-ma ta' Iktar u iktar jek il-problema għal xek l-oqten ti torti jak. Ma jek maħl inti? Jo l-mara ta' jak or whatever, jo tfittax affarijiet uħra, u jirna xxila timmanipula situazzjoni, ġib kollox kontri, kikatċuk mid-dar, tifvinta ċerti affarijiet fuq, ek li ma' jkunux minnu. Xma ti ġennix? Għalek kan dat kun ikunem dil-agenzija, ta' li tarom dal-affarijiet, għax bimħalle fuq u bavokat t bi ma' Jkun tajjeb, diffiċli titħabih, u jinduna li hemm xi ħaġa fil-persuna, u jkun jista' jagħmel rapport bħan rapport indipendenti u jgħid isma' jien analizzajt iż ġenituri u sebtom it-tnejn fit for parenting. Jon kellha seb diffet f'da jew di. Fimt qamba tiddeċiedi isma. Min daħal rapport ħareċ li jinti għandek dan nuqqasiet. Allura, it-tfal ħajkunu 40% miegħek jew 30. Ma mhux sa fil Fġiħ kamem, minġi qed għet jajlek isma, aħna marridukx, tkun missir. Jina knoda, marridukx tkun missir, xieġi bli madrid, da' xaħat u menu, jidda ċed li ma tkunx missir, meta dawk it tfallu ma tijak. Mux U ma' affarit loġiċi, ta' u ma' t tallumom x-l-Universita, da' u ma' affarit loġiċi, tajjeb, li jek vera trit il-ġi ta' t-tfal, ta'

naħseb ħafna iktar importanti milli minn kollox importanti però tfal u l futur tal-pajjiż. Ġifieri da it-tfal jitrabbew f'daw iċ-ċirkostanzi f'daw id-diffikultajiet u f'daw it-trawmiet u f'dal affarijiet li fil-verità jistgħu jiġu evitati, da qed ikun hemm disservizz lejn daw it-tfal u lej il-futur tal-pajjiż. Bir-rispet kollu. Apparti di l-alienation li s Parent taħseb li għaw a għaparti dik xnistaw indahlu iktar biex nistalva għwardi għaw kem it-tfal u kem il-ġenituri il-ġiex partijiet ma fdal dalkas nitkallmu iktar fuq il-missir a-parti il-grupp taħkom, miskuza ninsa min sejtu għem jidna forse xil ġijiet jow id-dajat jow għara, tajni jom kollox, ġidu għandhom kollox fuq plat biex jibdew jimplementawom dal-affari. Ma ma implementawom. Xejn, xejn. Tissa tajdin minn daw l-affari. Numberu għan. Għana il-proċess nafu xinu, ġifiri l-avokat tal-marja tal-raġel tibbat il l uħra u jibda medjazzjoni. Biex jiprofaw jaqblu biex jgħamlu dal-kontrat bejnietom. Normalment ma jaqblux u jispicċaw kawza l-orti ma tispicċaqat. Issa ħana xirridu. Kifat qabel il-psikologija hija l-iktar ħaġa importanti fejn l relazzjoni bejn nies. Da, relazzjoni bejn nies. Fimt affarijiet oħra, affarijiet ċivili u hekk fuq proprjetà hekk. Is-solvihom u jekk inti batej ta' xar snin, inti ka' xar snin interessi u solvija l-affarijiet ta' fejn relazzjoni bejn tfal l-ġenituri u l-ġenituri bejn nietom, hemm element kbir ta' psikoloġija. Allura x'namlu? Minflok immorru medjazzjoni, din l-aġenzija tiħu l-proċess tibdiħi biex ji ta'mel analizi tal-taz-zawġ-ġenitori, tajjeb, biex tara number one, kif nħolqot il-problema. Anki ġenitor minnom, ekkun jaffax, daġ li il mara l-argumenta idlo smajna u inti ma' jibqa minar sodisfazzjon da? Fimt, u emmek, e jibda jitfiskal u xnafjiena, xda muxkaħtija fiġib. Ruħu għal-kull, kif ta' battajt, għal-kull eventualita, għaw minn jġennen, għu ġifiri, affarijiet li l-dan bat iġibuħ bmiġnun, fimt, un bat ma jafdaw lu xitfall, u t u ċirku vizzju, s-li ma t minn nuqat. Allora ħna rridu li kunem dil aġenzija b'nis professjonisti tajbin ħafna, li analizzaw iż-żewġ ġenituri, tajjeb, ikelmu t-fall, t li preparaw għal dak l-eventualita, u kull deċizjoni t-tieħed, t bis-sens, Ma biex it-tfal jaraw il-mistiju il um s erba fil-ġima. Jo darba kol mistax għandek li jen darba kol mistax jarom it-tfal. Darba kol mistax Ġdaj kim darba. Jkun ma jifilħuġ dal-weekend daw. Da, jame da xar. Ma jarax it tfall ta. It's out of this world. Ġviri anki. Għall-avokat stessi, mal għalli għalli għek. T-l-possibli. Sa jomej ma' noqt ma' narom xima mux ma' narax it Deċizjoni tal-qorti? Għalfej. Naċiċ. On what basis? Dak, l-argument principali. Fuq li ma bazi da jarom darba għomista. Xin il-raġuni? Fittex il-fajl kollu tijaw ma s-sibx raġuni għalfej da jarom darba għomista. Walek etnajdlek li dal aġenzija għanija bżon juża. Għaxinti, għanki l-ambjent tal-qorti, diġa għablek id-dwejja. Fimt, ma tafx ħajol tok, mentri kikwem sistema f sistema bis-sens, dak li jkun, vera, il-mara tal-etni u r-raġel tal-aqni menu tħossok sejf li inti ħatmur f'dal-post, ħajamlu analizi bħan nis, tajjeb, u inti ħajkollok jiswet fuq labjat, xħajsir minnek. Mux ma tafx toħroġ id-digrit, sa' tajf il-ġimma, tfad, sa' tajf il-ġimma, madonna, fimt, fuq ma' bazi. Għed tifem xed najt. dik li ktaħħaġan porta, minn jem t-tibda, ġviri jek ma' jemlu ġdi, mista' kollox, maċħal xej. U sista tkom ma smajtu. Le, xej, xej, ma sar xej. Xej. Isu għatma tkellim naħna, sana għanna nħamt u għanki għamilna daw l esperjenzi tal-missiri ġewa u tkellmu ġifiri. l esperjenza taħħom, esperienzi tal-bikiju. Li daw jistajġu evitati xiku tajt. Daw l kriminali huma se saċ tafdalom it-tfal, nefema, all it-tfal, t sejf, naqblu. Ma daw missiri t-wajban li qed jieġildu daw biex jaraw it-tfal taħħom stessi għat tal-biki.

U jimma nistax nifem kif daw l-politiċi ma jħossu xal daw n-nis. Titkun bla qalb. Jina ma li sirt naf di. Ma l-lew għabdajt nġilat fuq għaw għaxi ġustizja kbira u għustat nidaran n-nis l-orti ktar u iktar? Naxsepp li ktar ħagġa jħossu għal-bot, mux n-nis. Ejja, ma mux l-ekonomija sejra tajib. Ta' daw l t-tara. Nisam billi għandak għaxi t-nġeneral flus il-pajis. Mental انت... importanti. Ma daw għet juħol u mental health problems kbaru. Għana, pala nis, għana, kif għana l-lum, minnħabba dak li għaddejna minnu. Fimt, issa jek inti għandek l-istat li qed jgħamil l-affarijiet sewa fejtlu l-familja, ċans għal tfal bid-diffikulta jitkolla jitila għahjar. Jek inti dal affarijiet ma ta' melom, xum bat t dil. U l-problemi li ġu f-witċek wara, u l-istat jitħallas, il-poplu kollu ġifiri kontribuxi għal dal l-izbalji li l-istat għamel xabban ennu qasijiet li saru qabelu. Tfal tittittitt l-qalom biex t-tikunu saxħetom l-esti il-futur u jkunu ta' servizz u ta' sosten l pajistess muxek? Issa, jekk eżempju tfal mitnej sal-ħamissi ikunu mal-om, mal-ħamissi t-tnej mal-missi, taħseb li teffet u għom x xibdlu l-ambjent, jow it-tfal jadattaw għaxal jom iktar importanti li ikollom il-ħin mażew ġenituri. It-tfal jadattaw ma jena per esempio niftakar l-università qatli, li, ħabba l-istabilta. Għetikollom bedrum wahda biex jħossu għom stabli. jgħal l-istabil. Number one l-imħabba li huma jħossu għom li għalla volja l-parents taħħom s-separaw. Xorta baqa u jħobbu għom it tnejn u jistaw għawdu għom it Dik Dikija number one principle minn għal-kamra ta' sodda. niftakar l-lekċer minn għajta għas li għabdejt nitħajn għet la' possibli. Saw għanaslu, tajdu dal Ħmerijiet Merijietu, Inti l-importanti, l-imħabba bej ġenitur u tfal U li kunu kapaxi jikoreġu għom, jalmu għom t-fall taħħom, għalli xandak jitxaxħat il missir mill ma jitrażmettix dik l-imħabba lej t-fall. Jow li jikoreġi għom t-fall, jow li jallimu t-fall. Daw affarijiet għalija tal tal mġienin. U l-kamrat għasso soddu le mux stabilta, l importanti li tfal fall għasso għom stabli, meta jafli għandhom zaw ġenituri eħobbuħum bl-istess mod, jistaw għattaw il ħin maħħum bl-istess mod, mela l-kamra ta' sodda sod dafġiħ kemem. Affarijiet raġunamenti far bla sens. Jina għandi tfal fal u naf kif jagġiċu ġifir ħat ma jistajmerini. Naħseb bħala t-fal u konċertu għaffariet, jmorru anti id-dedi, jgħana Brota, jew avventura jew ek o isamant il mami forsi morru ktal affari toħra Allah da sek huwa importanti li tnej kunu prezenti da xulxin xin naħseb dik hija l-ikbar ħaġa li tagħmel it-tfal stabbli u mentalment b'saħħithom għal qudiem. U ngħidlek oħra. Da 18 sena, mhux dasak hemm jalqgħu 18 fil-verità. Imbagħad imorru għandmin iridu jagħmlu li jridu. Għattifem, 18 il sena, it-tiru. It-tiru, ġifiri, emmek dawk l 18 years l-għuma l importanti. Għattifem, biex it-tfal, jorjentaw ruħu, għamal ra' b'dek 18 sena, għandek tamel xie xra minnom, b'dittilaw nizal il-qorti, għrit li ma jgħamlu s-sens, tajjeb, għax inti, għrit interim, għax ma t-tiftax kawza, l qorti t-tiddeċi sa kem tinqata l-kawza xikun il-manteniment l-accessu tal affarijiet Pero, jekk id-digrit ikun għal-tul ta' zmin, ma jistax ikun mux motivat kieku tamlu għal-ġima jew għal-xar, nefem Għandek ġima, għan id-deċidi ek sa kem il-ġima jew xar, imma għam minn id-dum s snin biħom daw daw il-conditions. ma' jisax ma jkunux motivati, jek id-deċidi li il-missirja rasa fil il-ġima l-tfal. On what basis? ma tistax taqba deċizjoni arbitrarja jek minna l-matati raġunijiet, di gritti tri ta' rajt it-talba, rajt risposta un id-deċidijek, pum, minna l-motivazzjoni. I mean, da' sekk. U għaffariet, ġifiri, għas l-avokat ma kodista jispiegħal ma l-fed deċidijet, na' fa' Tkun tista' f'taħ rekord Tista, ma xorta digrit. Bla motivazzjoni, u ta' għandhom, da' kullem tletimħal fejn fu l-liġi tal-familja, ma' tta' ndek ta' separazzjonijiet. Għaw da' ikkat kornerż liħin kollu, veri ta' biex titħol f'kull kazz, da' t-txie xmistax li emmek, biex l fariet t eżat kif suppostu. Mux t-lieta. Għadu, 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 Da' għalih, a dysfunctional family, tajjeb, uh, tant dysfunctional disfunctional li, inti taħseb t tfal li qed jitwildu l-lum, li qed jħorġu min daw l-affariet, xaj għamlu kuraċ, għamlu familja huma. Forget it, forget it, u, jidlek għaddejt minn da kollu, irġan għaddi minnu. Jawek, daħlaħ, minn da' kollu, ħan għaddi daħlaħ, jgħam daħlaħ, jgħam daħla, jgħam daħla, N-na' raħm. ta' sagrifiċu ma' jesistieċ. Mbidgħet l-ħajja. Eħ, eħ. ħafna tħarbit, sortu U ġen Karu l-ħbib, u l-għawdija, u forsi l-Facebook u kollu, u social media ta' tnaċċis ċertu għaffariet, li forse f-tentazzjoni ta' iktar malaj U naħseb kollu xaffet, l-ħajja l-edin eħxullum. U ma matmur. La, mux ħajtu d affarijiet iktar ti grafaw. Mudeg dik il-bizzati għajtu bieħonis. Għan saqsik laħar m s għapparti da li t-kellimna fuq. Taħseb li jem bżon ta' xe liġi uħra partikolari imma, u għaw il-grup ta' tajtu l-proposti, imma taħseb li bħala liġijiet. Għara, xritin samija u Mela, intandek għandek il lo, il għandek il-proceġur il proceġur il il procedura kif taħdem, per eżempju, il-notifiki. Għamil trikors, per eżempju, il-xar il-milit biex niprofa nitlop biex il-missir għattak tarħin, għax kien jad bellif, eżempju minnu. Da' il-maresċal, u ma sabiex hemm u marret l-għura. U jgħaf kollox ġem. il-rekors kun għamiltu għal-xej, daħallas il-flus għal-xej, u fil-milit għall-argument ba' għamenajru. Għajmin l-lum bit-teknoloġija li għanna. Ta' fxid d-dwejja li mit-reqors, naf li wasalant il-parti l-ohra għan uħu risposta. Mux ma' nafjek il-marxħal marxjaw li. Ma' sabiexem, u b'għajna, tit-togħot terġa il-reġistru, terġa t sa' applikazzjoni għal biex jirġa jmur, da' ma' xa' terġa t-ħallas, da' kommedji, xkum medji. Metallu għandek li, metallu laġitazzjoni terġa f mal-ewwel, s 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 Tajjeb, l-avukat tanna għal oħrajja, ċekka, u tiġi informata mal ewwel li ġin tavolat dar rikors. U tċempel klienta id-disma taħallek dar rikors. Ekk għandat kun sistema mela bil-kommedja tal-dan, il-klient jirċivi bil-maresċal, jak jinser ta' jatem, jon kella da' jistajko, ikun jaf li t il-miliet u li ħajamel da' u ma t-iftax. Ġi xellement ta' mis-sistema daw kienu jisiru weħe. Fin 1920, 30 u 40, meta ma kienix teknoloġija ta' xeqqa s telefon ma kienaw u bil-forsi t mela ek. Emma l-lum di teknoloġija kolla li għan, jenu zawa. Xallin naqsu labbuks, un naqsu dwejja. Dwejja tan n-nisu kol, għal-għalfej mandum xie ranġaw xie l-proċedura, jgħam nelħa. U ma tal-lum għandek kollu, xandek li kort sudan, l-affarijiet istatfittiċom emmek, għalix mannix nirranġaw, għadit għan notifiki baqat bla, bla sens li toħlo abbus, issa fej li liġijiet anki proċedurali. Għet joħol u abbus, hemm li t-ranġom, għabat t-ranġom, xin li d li tħalli għak ifini dil-bicċa xoħi. Di di wahda ta' notifik, jgħja li toħloq li ktar problemi, mux linna biss, anki l-polizija, ma' ta' notifika għax ma' sabuħ xem, wahlu l-karta mal l-bib, uħafna. Għalla ta' ħin, fimt, ta' ħin, fejt itħol l-familja, toħloq Ettoħlo inkonvenienzi u d-dwajja jakbaru. Ta' semmejt il-psikologi. Jinn naħseb koll barra t tfall għandhom ikunu għemma l-ġenituri. Da' għal-ġenituri u għal-ġenituri. U koll. izzaw il-familja kolla. Mela, il-familja, ġara, l izzaw il-missir, l-om u t Biex inti, number one, tkun ta' il-ġenituri u mux kapaxi jrabbu t Mhm. Għaxa kien ġenitur li mux kapaxi jirabbu tfal. Maċa tajd li jisma jirrit nofsi l-ħin ma mux kapaxi nrabbi tfal. And they will monitor an il-ħel. Eżat, tu t-monitor jom, t t u tamel għan tuan maħħom l-isma. Il-situazzjoni ili fimt anki li l-u t-taffilu parti mid-dweja. U għaw minn mux kapaxi separazzjoni. Fimt, għaw minn ma jacċet lil l mara tal-etu, jor raġel tal Allora għandu jkunem daw il-psikologi whatever li monetarjaw mu. Ninvestu l-flus, xlajna tant flus. Ninvestu l-flus dal-affarijiet għalix le. Għalix mandek xikollok il-ġenituri li għaddu minn dal-affarijiet u l-istat ma jiprofdi. Xi għal tant affarijiet? Jiprofdi għal daw u kollu. Għallinti kollok bid-diffikultajiet li għaw u ġili kunem inġili ċemplu li. Għaxa, etuni xie eżempju, najlu Nidluq taħli xin il-qorti, mur si psikologu, għara solvi xil problema l-ewel. mill tiġi għandin u niftuħ l-proċeduri. E profa l-ewel. Ġiri kun għaffar jizzar ħafna. No, għast edukazzjoni ju. Għalek għandu jkunem dilla ġenzija, biex mux jitħol l-avokat jarak dollar sign u jibda. Fimt, għax daħan fimni, l-avokat orrajt, jgħatem biex jgħalla l-flus. Ma taqla l-flus minn fuq d-diffikulta taħt, ma ta' sa' ta' jisolvija u konti franka għalu u bankwitu xe badwejja. I mean, il sistema għandat prof biex daw l ma jġruċ imma ta. Thank you. Għanna tal-lum. Il-program wasal fit-tmim, naħse stazzjon u program we stand behind your ideas u jekk kolkom zon promotion, anything, t-istaw t-kelmuna mill-ewel. Aħna ġajna fit-tmim u fl-istessi.